Fl-aħħar sena ċ-ċilindri tal-25 kilo li jintużaw mir-ristoranti u mill-lukandi għolew bi kważi 6 euro. Daw wara li nhar il-ħamis li għadda l-Gvern ħabbar żied oħra ta' euro u 10 ċenteżmi biex issa ċ-ċilindru ta' 25 kilo qed jinbih 32 euro u 10 ċenteżmi. Skont l-MHRA daw iż-żidiet ser jolqtu ħażin lill-membri tagħha. Iżda s-Segretarju Parlamentari Mario De Marco ġustifika dawn iż-żidiet bil-qal li fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena żdiedu t-turisti li ġew pajjiżna. Rajna li ġew Malta l fuq minn 780,000 turisti ġa fl-ewwel 7 snin tas-sena, 7 xhur tas-sena, kellna żieda tal fuq minn 70,000 turist f'din is-sena. L-istatistika li ħarġet il-ġimgħa li għaddiet dwar iż-żieda fit-turisti li ġew Malta tinkludi wkoll il dawk l-eluf ta' barranin li fi frar li għadda użaw Malta biex ħarbu mill-Libja. Bl-MHRA tajt li żiediet bħal dawn ma tiflaħx għalihom aktar, Mario De Marco meskludix li fix-xhur li ġejjin jerġa' jogħla l-prezz tal-gass. Fil-almu tagħna u biex inkomplu nżidu it-turisti u r-revenue li dawn it-turisti ġeneraw. U b'dan il-mod ikunu nistgħu nikkombattu l-ispejjeż li jkollhom il-lukandira li ħafna minnhom huwa determinati minn affarijiet internazzjonali u mhux mill-Gvern ta' pajjiżna. Għal Mario De Marco żieda fit-turisti u l-impenn tal-Gvern biex iġib aktar turisti f'Malta għandhom jikkumpensaw għal dawn iż-żidiet.